Il-Pulizija qed tinvestiga argument bejn żewġ studenti fl-iskola ta' Pembroke li wassal għal ġlieda bejn numru ta' persuni fil-bini tal-iskola sekondarja ta' Santa Clara f'Pembroke. F'dan l-inċident spiċċaw indarbu wkoll xi edukaturi. One Newsu informat li l-inċident seħħ għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta żewġ titfal subien fil-5 sena sekondarja allegatament ġew fl-idejn waqt il-ħin tal-break minħabba fl-ixkunajsti. Sorsi qrib il-Pulizija qalu l-argument kompla jeskala bl-involviment ta' 3 irġiel wara li uffiċjal li dewwit li t-tifel ta' 15-il sena ċemplet lill ġenituri tiegħu biex imorru għalih għax ħassu sturdut. Qalu li waqt li t-tifel ieħor li għandu 14-il sena kien fl-uffiċċju tal-assistent kap uħud mit-3 irġiel allegatament ħebbu għalih. Kien hawn li ż-żewġ edukaturi ndarbu waqt li kienu qed jippruvaw iferquhom. L-istess sorsi qalu li edukatur dabbar daqqa ta' panċer waqt li edukatur ieħor tgerbeb mal-art. One Newsu informat li kienet l-assistent kap tal-iskola li ċemplet lill-Pulizija u għarfithom li kienet għaddejja ġlieda fl-uffiċċju tagħha. Il-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit flimkien ma' dawk mill-Assa ta' San Ġiljan waslu fuq il-post fi ftit minuti. Minkejja ħadd ma ndarab gravi sorsi qrib il-Pulizija qalu li mhux qed jeskludu li jresqu xi persuni l-qorti. Intant f'istqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni qalli qiegħed isegwi mill-qrib dan il-każ waqt li offra l-appoġġ kollu meħtieġ lill-edukaturi involuti fl-inċident. Il-Ministru Evarist Bartolo qalli f'dan il-każ spiċċa involut Learning Support Assistant flimkien ma' żewġ assistenti kapijiet. Dan assolutament mhux aċċettabbli li wieħed jidħol u jaggredixxi edukaturi fl-iskejjel tagħna. Aħna rridu nieħdu diġà jinkelli ċans nuri solidarjetà ma' l-edukaturi tagħna, assolutament aħna ma naċċettawx violenza fl-iskejjel tagħna, qed nieħdu l-passi kollha meħtieġa l-ewwel nett biex ngħinu lill-edukaturi f'dak kollu li għandhom bżonn, imma biex nabagħtu messaġġ qawwi li l-vjolenza mija bl-ebda mod aċċettata fl-iskejjel tagħna. Qal li l-Gvern se jkun qed jipprioritizza t-dħul ta' liġijiet aktar ħorox għal kull tip ta' vjolenza fuq l-edukaturi. Fi stqarrija separata l-Unjin tal-Għalliema l-MUT ikkundannat dan l-inċident vjolenti u appellat għal iżjed sigurtà fl-iskejjel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.